Żewġ żoni pubbliċi, il-White Rocks u l-Masġar tal-Madlina, se jingħataw protezzjoni legali msaħħa l-konservazzjoni u l-użu pubbliku tagħhom. Il-Kabinett approva l-pubblikazzjoni tal-avviż legali li se jwaqqaf is-sit tal-White Rocks bħala Park Nazzjonali. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal li dan se jwassal biex dak li kien il-kumpless turistiku tal-White Rocks jitħares bilan li l-aċċess pubbliku, l-użu rikreattiv u l-konservazzjoni jingħataw l-ogħla priorità. L-Aġenzija Project Green se tkun responsabbli għall-amministrazzjoni tal-White Rocks. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan il-pass ikompli mal-weda li l-parks u l-ġonna pubbliċi illi saru fl-aħħar snin jingħataw il-protezzjoni permezz ta' emendi legali biex jitħarsu minn kull xorta ta' żvilupp fil-futur. Fl-istess jum tħabbar li ż-żona madwar il-forti storiku tal-Madlina se jiġi klassifikat bħala żona l-protezzjoni tas-siġar, magħrufa bħala Tree Protection Area. Il-klassifikazzjoni mill-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA tagħti livell ogħla ta' protezzjoni lis-sit minn attivitajiet li jistgħu jagħmlu ħsara lill-ambjent. Ħabbret dan il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Ser ifisser li s-siġar li hawn huma protetti u għandhom status ta' protezzjoni iktar qawwi u li din l-erja kollha kemmi rridu li tibqa' tiġi indukrata ħalli fil-futur hawnhekk ikollna masġar. Hawnhekk matul is-snin sar ħafna tħawwil ta' siġar, xi ħaġa li bħala pajjiż qed nimbuttaw il quddiem u rridu li dan hawnhekk jiżviluppa masġar li jiġi protett mhux biss tal-ġenerazzjoni tal-lum imma l-ġenerazzjonijiet tal-futur. Iż-żona li tinsab barra l-konfini tal-iżvilupp u hija proprjetà tal-Gvern hija mmexxija mill-Kunsill ta' Swieqi. Fl-2019 l-Aġenzija tal-Gvern Ambjent Malta u l-Kunsill ħawlu fiha madwar 1000 siġra ta' speċi differenti waqt li speċi invażivi u aljeni nbidlu b'siġar u arbuxxelli indiġeni. Il-Masġar tal-Madlina issa jingħaqad ma' lista ta' 60 żona bis-siġar protetti f'Malta u Dex u Kemmuna. L-ERA allokat ukoll aktar minn 60,000 euro għal riġenerazzjoni tal-ġibjun fil-forti tal-Madlina. Dan se jintuża l-konservazzjoni tal-ilma, għat-tisqija tal-veġetazzjoni tal-madwar u bħala riżorsa f'każ ta' nirien. Da mhux l-ewwel intervent tagħna f'din l-erja permezz tal-Environment Fund tal-ERA. Ir-riserva tal-ilma li hemm fil-forti ma' ġembna ġiet ukoll restawrata u issa tista' tintuża wkoll sabiex jissaqew dawn is-siġar li qegħdin jitħawlu f'dan il-post. Fil-Gżejjer Maltin hawn madwar 60 speċi indiġena ta' siġar li 66% minnhom huma rari jew fil-periklu. Iż-żoni għal protezzjoni tas-siġar jipprovdu protezzjoni essenzjali minn attivitajiet li jistgħu jolqtu ħażin lil dawn l-ispeċi.